hemm kuntesti naħseb fej għatem iċ-ċans. Hemm kuntesti fej għatem possibilità li nagħmlu xi ħaġa, thankfully. Hemm kuntesti oħrajn li huma wisq mit-tifsa biex jitranġaw possibilment. Però da ma jfissirx li ma tistax tagħti l-possibilità li tagħmilha. Ħantik eżempju, forsi inqas għandu x'jaqsam, imma forsi tieħu s-sens tagħha. Kien hemm żmien meta l-aluminium, gold, silver u bronze kien the order of the day, right? Eżatt. Illum mhux aċċettabbli, illum kontra l-policy li tagħmel gold, bronze and silver aluminium. Illum jekk jiena napplika għal xi żvilupp jew anki alterazzjonijiet u tibdil f'binja li għandha gold, bronze or silver aluminium, l-awtorità tgħidli biex intik dan il-permess, inti trid tbiddel l-aperturi u tneħħi dal-aluminium. Mela biex inti ġib xi ħaġa oħra, qed torbtok illi tirranġa żball, ħaġillum meqju żball, let's say, li qabel kien aċċettabbli. Mela jista' jkun hemm sitwazzjoni fejn jiena jekk irrid nagħmel xi ħaġa, right, b'dik il-binja, irrid nirranġa issa tgħidli imma xiex ħadd naqqas solar drastika wisq. Fair enough. U forsi binja ta' 5 flats mhux faċli, imma let's say fejn hemm żvilupp ta' ċertu daqs ta' ċertu, fejn anki l-impatti jew ukoll ikbar. Jista' jkun hemm xi mekkaniżmi fejn inti torbot illi biex inti jirnexxielek iġġib dan, trid tagħmel tibdil. Li wieħed irid jistabbilixxi x'inhu qed jikkontribwixxi. Ma nafx qed ngħidlek, jiġifieri. Ma ħsib tiegħek huwa li hemm ċertu żoni li nistgħu għatem tama li hemm oħrajn li dik hemm issa spiex u forsi nistgħu nagħmlu xi tibdiliet li huma estetiċi bħal meta tagħti l-eżempju tal-aluminium. Jista' jkun hemm inċentivi wkoll, ġifieri qabel semmej dik l-idea tal-land swap, right? Li okay, I mean, mhux faċli, ma again jista' jkun hemm ġifieri anki inċentivi anki finanzjarji, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar sa tgħidli alright, tajjeb mela ġifieri dan he beat the system u tella kemm felaħ, u issa I'm going to reward for reverting that. Okay. I mean, kien hemm min irriskja u bena fil-front garden jew whatever, all right? Ġitu tajba x'il-front garden ġiet, mibdula u spiċċat għall-argument, right? Ġifieri jew illum bil-possibilità li terregolarizza speċi, ħadd iċ-ċans u ġiet in a way titħallas għalija ma ġiet hekk tajba. Ġifieri, all right, dejjem ħajkun hemm daw il-każijiet illi ara speċi hemm min gawda għax, ħa ċans u ġiet all right. Però jekk fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm possibilità ta' viżjoni, kollox tista' tagħmel on paper, ġifieri l-Ingilterra kien hemm żmien minn għalija neħħu issa, kellhom il-kunċett tal-compulsory purchase, ġifieri l-gvern għandu dritt illi they will purchase, compulsory purchase, biex idaħħal żvilupp ieħor. Hemm realtajiet madwar id-dinja kollha fej ġew demoliti estates sħaħ ta' social housing. Għax ikkawżaw issues, problemi kbar. Speċjalment social housing li kienu f'torrijiet. L-Amerika, per eżempju, n-numru ta' social housing estates li twaqqgħu huwa inkredibbli. Jiġifieri jista' anki, right, again, forse tinsemmi eżempju nara drastiċi ta' but imma fis-sens, all right, between that extreme. Eżempji drastiċi ma nafx il-Madonna. Le, ġifieri appuntu ġifieri between issa bejn li ma tagħmel xejn u tagħmel din dan l-estrem li ieħor. Nimmaġna li hemm ħafna sitwazzjonijiet in between, li wieħed. Imma again, ġifieri irrid ikun hemm dik l-inizjattiva. Din il-massima radical solution slowly. Taf kif? Ġifieri inti taf lan aħħari x'inhu. Però b'mod pragmatiku ħafna u bil-mod biex għaddi feċċess taf li tittoqtol ir-re. Dak huwa lan tiegħek. Però tasal bil-mod. Però taf li dak huwa lan tiegħek li huwa għan kbir li toqtol ir-re. Naħseb li irridu nkunu ambizzjużi u fl-istess ħin
pragmatiċi, għax il-logħba qed tintlab fuq ħafna dimensjonijiet differenti, politiċi, soċjali, ambjentali, il-wirt. U anka pereżempju di li kont qed issemmi inti ta' li mbagħad tagħti tippremja il-min forsi fuq tas-sistema. Naħseb fundamentalment għal self-esteem tas-soċjetà joħa il-messaġġ li tkun qed tagħti li isma' cheaters win in this society. Naħseb long term ikollu effetti naf li jiena dik tweġġani ħafna, naf li dik hija depressanti ħafna. Ekku, le. U speċa, allura trid issib kompromess naqra iktar elaborat li fi ħafna li wieħed irid jinvesti ħafna ħsieb, ħafna expertise nies bħalek u nies minn sociologists, economists li jiġu flimkien biex isir master plan mhux biss ta' kif jiżviluppa t-territorju b'mod estetiku ma dawn l-affarijiet kollha in konsiderazzjoni. Mela, tlaqna?